warajna l-promo track tal-kampanja Ajmin. Illum il-kampanja Ajmin daħlet fażi oħra, kampanja Ajmin il-kampanja taż-żgħażagħ fiħdan il-Partit Laburista. Dal-għodu minn kmieni fil-għodu numru kbir ta' żgħażagħ naqdu hawnhekk sabiex iqasmu il-manifesti tal-Partit Laburista u jispjegaw il-proposti lill-poplu Malti u Awċi. Min hawn xal taslima, din kienet it-tieni ġimgħa li matula mal-50 attivista tal-Forum Żgħażagħ Laburisti niżlu fit-toroq sabiex jispjegaw il-proposti tal-Partit Laburista lill-elettorat Malti. Għal dawn l-Action Days ġimniedi r-roadshow track li wera numru ta' filmati tal-kampanja elettorali. Wara nofsinhar taw semhom ukoll diversi artisti żgħażagħ li taw spettaklu lil dawk kollha preżenti. Tkellimna ma' numru ta' attivisti żgħażagħ li matul din il-ġurnata qasmu l-manifest elettorali tal-Partit Laburista lil dawk preżenti f'Taslima. Ġejna hawnhekk qed niltaqgħu man-nies qed nispjegaw il-manifest elettorali u nista' ngħid ir-rispons huwa eċċezzjonali. N-nies mhumiex qed jagħtu każ dil-politika ta' tribu, qegħdin jiġu biex jitkellmu magħna u anke jekk forsi kellhom idejat differenti, qed ikunu komdi jitkellmu u lesti li jisimgħu il-messaġġ tagħna. Il-manifest qed jitlaqa' tajjeb ħafna, minn nies qed jaraw il-proposti tajbin tal-Labor. Il-fatt li qegħdin kollha hekk bil-ħudis u hekk, in-nies qed jinġabru magħna, ħafna minnhom qed jitolbuna l-manifesti huma stess. Ikun hemm min ikollu xi domandi u aħna lek qegħdin hawn biex iwiġbuhom, imma on the whole sodisfatti ħafna li fejt sew għax ir-rispons huwa tajjeb ħafna. Veronika Barbara, membru tal-Forum Żgħażagħ Laburisti, spjegatilna fiex kienet tikkonsisti l-kampanja Ajmin sissa. Qed tinvolvi ħafna differenti, kellna sensiela ta' laqat li għamilna ma' Joseph Muscat fejn se anke jagħmel kuntatt ma' żgħażagħ u issa aħna stess iż-żgħażagħ membri tal-Forum Żgħażagħ Laburisti qed ninżlu fit-toroq biex nispjegaw iżjed dwar il-manifestu x'qed joffri l-Partit Laburista. Għal din l-attività attendaw wkoll il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo li tkellem magħna dwar l-involviment taż-żgħażagħ fil-kampanja elettorali tal-Partit Laburista. Aħna ridna f'din il-kampanja li l-nies in ġenerali jkunu protagonisti. Iż-żgħażagħ huma marbuta mal-bidla, aħna rridu nagħtu messaġġ ta' bidla u nemmnu li ż-żgħażagħ għandhom ikunu protagonisti flimkien ma' saffi oħra tas-soċjetà f'din il-mixja lejn bidla fil-pajjiż. U għalhekk nemmnu li ż-żgħażagħ li għandhom bżonn ta' aktar vuċi, aktar opportunitajiet għandhom ikunu huma wkoll parti minn dawk in-nies li waslu din il-messaġġ illi Malta hija tagħna lkoll.